L-istrina mill-qalb 2012, l-istrina tal-poplu Malti Wawċi. L-attivitajiet prinċipali saru mill-Palazz tal-Verdala, iżda kien hemm attivitajiet ukoll fi Smart City u anke fit-Teatru Aurora Fawdex. Illum huwa jum l-istrina, jum ta' għaqda nazzjonali fejn il-Maltin u l-Awċin kollha mill-ftit li għandhom jikkontribwixxu għal fond tal-Community Chest Fund. Warajja qed taraw ukoll lil persuni jwieġbu t-telefonati tajjeb ta' min ngħidu li mad-900 volontier finijiet differenti tal-ġurnata rrispondew għad-donazzjonijiet tal-Maltin u l-Awċin fosthom diversi persuni minn oqsma differenti tas-soċjetà, ċelebritajiet, persuni li jaħdmu fil-politika u ħafna oħrajn. Dan kollu sabiex jibbenefikaw 39 beneficjarju. Snin l-oħra, l-istrina ta' din is-sena seta' tissir grazzi għall-għajnuna ta' ħafna nies, inkluż ta' dawk li jirrispondu t-telefonati. Hija xi ħaġa sabiħa u li tikkontribwixxi għall-festa daqshekk sabiħa tgħin in-nies u nixtieq li jdoq daqsxejn iktar imma dat-telefon. L-ewwel qed billi tagħti ftit ħin mhux se jiswilek xejn għax nagħtu vera nagħtu donazzjoni imma l-ħin ukoll importanti. Irrispondi ma telfux. L-ewwel darba li qed tipparteċipa f'din l-esperjenza. L-ewwel darba għax Richmond Foundation fejn aħna naħdmu ħadd ibbenefika wkoll mill-istrina 2012, ħassejna li kien id-dmir tagħna li niġu nagħtu semna wkoll. Ġieli kellek bżonn inti daw il-fondi? Kelli esperjenzi familjali li kellhom bżonn daw il-fondi. 500 volunteer għenu fl-organizzazzjoni tal-istrina u 400 persuna mill-istazzjonijiet tat-televiżjoni Maltin iffilmjaw l-attività. Fosthom anke l-impjegati ta' One. Di raba sena tiegħi għamilthom kollha kemm li naqqadna flimkien l-istazzjonijiet kollha di raba darba. Lej jkun hawn għaqda bej l-istazzjonijiet it-tlieta li huma, kulħadd jgħin il xulxin għal wieħed. Huwa sodisfazzjon kbir li nipprova ngħin mill-ftit li nistgħu. Minkejja l-esperjenzi jibsin tan-nies li fil-passat użaw il-fondi tal-Community Chest Fund, l-atmosfera li ddominat fl-istrina kienet waħda ta' ċelebrazzjoni, ta' ferħ u ta' tama. Għawa kienet xi ħaġa nobbli l-idea tagħhom u ovvjament aħna min-naħa tagħna rajna kif intellaw din l-attività li propjament ħriġna għenek soħra ngħidlek tal-istrina. Ir-raġuni li dawn it-trips saru kienu esklusivament biex jinġabru l-fondi. Atmosfera li b'mod speċjali laqtet li tfal li kienu preżenti li spjegawna xi tfisser għalihom l-istrina. Li ngħinu lin-nies il-foqra, li ngħinu lil xħadd ieħor kisbon. Viva l-istrina! Fl-istrina ta' din is-sena issemma kemm il-darba l-isem ta' Juan Barbara. Li qed jiġi msejjaħ wieħed mill-anġli tal-istrina li propjament lejliet il-miliet sar il-funeral tiegħu. Fil-messaġġ tiegħu il-President ta' Malta qal l-istorja ta' Juan Barbara mhix storja ta' falliment, iżda hija storja ta' suċċess għax permezz tal-għajnuna tan-nies Juan seta' jgħix kemm jista' jkun kemm kien possibbli għalih. L-istorja ta' Juan turi wkoll li jaf ikollna stejjer li jidhru f'għajnejna mhux ta' suċċess, però fil-fatt huma ta' suċċess il għaliex Juan irnexxielu bis-saħħa anki tal-istrina tal-Malta Community Chest Fund u anki ta' Puttinu il għaliex għamlu żmien jgħixu ġewwa l-Ingilterra, il-ħajja tiegħu ittawlet u kellu kwalità ta' ħajja ħafna aħjar. Mart il-President ta' Malta Sinjura Margaret Abela qalet li bħala tista' timmaġina d-diqa li tħoss meta tara li ibnek marit u għalhekk waslet messaġġ ta' kuraġġ u appell biex in-nies jgħinu kif jistgħu. Filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qalli l-istrina hija istrina ta' suċċessi. Jien naħseb ma l-istrina m'hawnx failures, suċċess biss jista' jkun hemm. Suċċess jekk tinstab il-fejqan, suċċess jekk jirnexxielna kif qal il-President wieħed itawwal ħajja mqarb sekonda. Tista' tagħtih prezz sekonda ta' ħajja aktar li tagħmel ma' xi ħadd għażiż miegħek naħseb li ma tistax tagħtih prezz. U għalhekk l-istejjer tal-istrina huma kollha bil-fors stejjer ta' suċċess. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal il-Maltin dejjem irnexxilhom jagħmlu l-impossibbli minkejja li pajjiżna m'għandux riżorsi. Fost dawk li taw id-donazzjoni tagħhom kien hemm ukoll l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista.